Il-pjani finalizzati tal-proġett ta' spazju pubbliku ġdid f'Bormla issa jinsabu quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Miriam Dalli u l-Kap Eżekuttiv ta' Project Green Steve Allul ippreżentaw il-pjanti proposti għal dan il-post waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Kunsill Lokali ta' Bormla. Il-Kap Eżekuttiv ta' Project Green ħabbar dettalji ġodda dwar il-proġett fejn spjega kif wara li saret il-konsultazzjoni pubblika kien hemm modifikar tal-proġett ibbażat fuq proposti li saru mir-residenti. Fost il-proposti li se jkunu qed isiru għallu semma żieda fil-parkeġġi kif ukoll bejt imħaddar u qal kif dan il-proġett li juta daqs ta' 3000 metru kwadru se jkun qed iservi bħala sors ta' importanza għad-dera tal-Kottonera. Dan l-ispazju miftuħ imħaddar se jkollu żoni bis-siġar u arbuxelli, bandli u lopi ieħor tfal, nature hut u żoni għall attivitajiet oħrajn fil-qalba tal-komunità tal-Kottonera. Spjega kif il-proġett se jkun qed jirrispetta l-ambjent u l-arkitettura preżenti f'Bormla. Ir-reġenerazzjoni ta' dan l-ispazju se tinkludi żona għal meditazzjoni, żona għall ommijiet bitrabi, lop inklusiv għat-tfal, żona għal pikniks, faċilitajiet għal parkur u spazju għall-artiġjanat. Dan kollu se jwassal għal spazju miftuħ fil-qalba tal-komunità. Minħabba limitazzjonijiet tal-parkeġġ, il-proġett se jkollu wkoll parkeġġ għal madwar 240 karozza mibni taħt l-art. Il-Ministru Dalli esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal dan il-proġett fejn qalet kif din hi weda oħra tal-manifest elettorali li se tkun qed titwettaq. Hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq proġett ta' aktar minn 3000 metru kwadru f'Bormla. Art li kienet ser tiġi żviluppata u li minflok qed tinbidel fi spazju aħdar għall-komunità. Qed ngħid għall-komunità għaliex dak li ġie ippreżentat fih il-feedback ta' diversi laqat li saru mar-residenti, mal-Kunsill Lokali, ma' diversi għaqdiet, inkluż għaqdiet ambjentali, li flimkien sawru dan il-proġett biex verament jirrifletti l-ħtiġijiet tar-residenti tal-madwar. Il-Ministru Dalli fakret li din is-sena Project Green u entitajiet oħrajn tal-Ministeru għall-Ambjent diġà lestew aktar minn 45,000 metru kwadru f'ġonna u spazji miftuħa ġodda jew riġenerati madwar il-pajjiż permezz ta' pjanar tal-pajsaġġ b'mod strateġiku bl-integrazzjoni ta' siġar u pjanti oħrajn. Dan il-proġett se jseddaq il-biodiversità urbana tal-Inħawi biex jiġi konservat il-wirtlu kulturali u storiku taż-żona. Arkati storiċi ġew inkorporati fil-proġett, filwaqt li x-xogħlijiet ta' kostruzzjoni se jkunu sorveljati minn espert fl-arkeoloġija.